jidher li la id-deċiżjonijiet f'dan il-Partit Laburista diġà ttieħdu għal min għandu jkun elett, jien m'għandix għalfejn nieħu sen f'elezzjoni illi warament il-magna tal-partit ħadkun qed taħdem biex poġġieni man-naħa ta' tellifa. Fl-opinjoni tiegħi kien hemm min illi fil-partit abbuża mill-magna tal-partit, qed nirreferi għal diversi kandidati li llum jirrappreżentaw li huma fil-lista tal-Partit Laburista u li ħadu vantaġġ mis-sitwazzjoni. Ma kien hemmx fairness għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Il-nomini għal Onar Ħamis jinkelli laqat mal-Prim Ministru da kollu wassaltu, di preokkupazzjoni tiegħi wassalta, dal-messaġġ tiegħi wassaltu, anke mal-President tal-Partit, x'ta saħan sitra xhur ilu, u kolli ngħid li minn għamlu qed niżvela ħafna dettalji, kolli ngħid li l-affarijiet ma nbidrux baqgħu l-istess, il-poplu għandu moħħ. Diment li ma tippruvax timmanipulaħ bil-medja, bil-kontroll tal-medja li jkollok fidejk bil-remote control.